Wara li l-Ministru Chris Fern keċċa lil Neville Gaffan mill-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi, iżda l-Prim Ministru faħħar lill-istess Gaffan u ddefendih, issa fil-Parlament in-naħa tal-Gvern qed taħrab milli twieġeb dwar dan il-każ. Kien il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Dalija illi rrepeta l-iżviluppi ta' matul il-jum dwar Neville Gaffan u fid-dawl ta' dan u tal-akkużi serji li qed jaffaċċa Gaffan staqsa jekk kienet se ssir stqarrija ministerjali. Smajna dal-għodu illi dan is-sajder li ġi terminat mill-Ministru Onorevoli Fern li qiegħed hawnhekk preżenti. Nifhem illi kien ukoll jaħdem nimmaġina li għandu fl-uffiċċju tal-Prim Ministru bħala xi ħadd li jħossib il-Customer Care. Jekk il-Ministru Fern fir-realtà għandu xi stqarrija ministerjali x'jagħmel fir-rigward ta' din it-terminazzjoni anke fid-dawl tal-importanza illi din il-persuna kienet fil-medja issa u pubblikament anke internazzjonalment qed tiġġarrab ir-reputazzjoni ta' pajjiżna f'settur tan delikat. Jiena kull ma nista' nagħmel insaqsi jekk għall-Ministerju nieqfu hemmhekk ma sassis għalja ministerjali fil-fatt u nistgħu nkomplu ma nistax nkomplu ndiskutu għax hu sassis għalja. Bħal fil-każ tal-eqreb nies tiegħu, il-Ministru Konrad Mizzi u Chief of Staff Keith Schembri, Joseph Muscat anke f'dan il-każ qed jaħrab milli jieħu azzjoni dwar persuna oħra li qed tiġi investigata u li qed taffaċċja akkużi serji fil-konfront tagħha. Dan hekk kif Neville Gaffan bħal fil-każ ta' Konrad Mizzi se jibqa' jaħdem mill-uffiċċju tal-Prim Ministru f'Kastilja.